Felu il-konferenza ta' Sport Malta Celebrating Sport in Malta, il-Ministru Clifton Grima qassam 1.7 miljun euro lill-assoċjazzjonijiet u għaqdiet sportivi bħala għajnuna mill-Gvern permezz ta' Sport Malta biex l-atleti u sportivi ikunu jistgħu jipparteċipaw f'kompetizzjonijiet u impenji internazzjonali. L-għajnuna finanzjarja maqsuma f'żewġ skemi ta' Sport Malta, skema ta' parteċipazzjoni internazzjonali u skema ta' turizmu sportiv li tinkludi skema ta' ġenerazzjoni ta' lejl flukandi u skema ta' promozzjoni ta' Malta fuq il-mappa. Permezz ta' din l-għajnuna finanzjarja se jgawdu 112 laqda u assoċjazzjoni sportiva. Kwarta miljun qed jingħata wkoll lill-atleti u organizzazzjonijiet paralimpiċi bħala għajnuna fosthom taħriġ u xiri ta' apparat speċjalizzat. Il-permess tagħhom ħanejnu f'dik li hija parteċipazzjoni internazzjonali li tant hija importanti għall-isportivi tagħna. Għall-ewwel darba wkoll rajna vot speċifiku għal dak għandu x'jaqsam bħala sport para-olimpiku li dis-sena ħajbenefika minn somma li tlaħħaq il-250,000 euro. Kif ukoll assistenza diretta lil Special Olympics Malta li permess tagħha nassiguraw illi l-atleti tagħna jibqgħu joħorġu dak li huwa s-sabiħ tas-soċjetà tagħna. Fuq kollox nibqgħu naħdmu u nirsistu sabiex nassiguraw illi l-isport ikompli dejjem jitla' fuq net ta' dik li hija l-aġenda nazzjonali ta' pajjiżna. Huwa semma kif il-Gvern u kommess li jkompli jżid it-turizmu sportiv lejn Malta. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar qal li l-entità għandha diversi inizjattivi u skemi li permezz tagħhom dan is-settur qed jingħata l-għajnuna.